Il-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Tabela. Ekku, nilqawkom għal din il-laqa politika. L-ewwel ħaġa nixtieq ngħidilkom grazzi mill-qalb tal-merħba sabiħa li tajtu l-Partit Laburista ġewwa Witilajn. Grazzi. Intant ukoll insellmu hawnhekk lilkom kollha preżenti ukoll l-udjenza kollha qegħdin issegwina minn ġewwa djarhom grazzi għall-istazzjonijiet One kif ukoll il-mezzi soċjali tal-midja tal-Partit Laburista. Ser inħalli mill-ewwel fidejn il-ġurnalista Trisha fejn Trisha Falzon ser tintervista lill-Prim Ministru. Fidejk Trisha. Merħba mill-isbaħ hawnhekk f'Marsa Scala fit-tieni jum tal-kampanja elettorali. Prim Ministru, kif kienet din il-ġurnata? L-ewwel qed insellimlek Trisha, nsellem lil kull min qiegħed hawnhekk. Grazzi ta' din il-merħba verament sabiħa. Grazzi. Kienet ġurnata oħra pożittiva, ġurnata fej komplejna nispjegaw f'aktar dettall l-ewwel 5 proposti illi nidejna mill-manifest elettorali. Kienet fuq kollox imbagħad l-isbaħ esperjenza ta' kull kampanja elettorali hija li jkollok dan il-privileġġ li tiltaqa' ma' tant u tant nies kif qegħdin hawnhekk, kif kelliftax biex aktar qabel dik hija l-isbaħ opportunità li jista' jkollok. Prim Ministru, ninsabu f'Witilajn u ħammur mill-ewwel f'Rasilajn il-deċiżjoni biex iż-żonqor ma jinbenix. Kif wasalt għal din id-deċiżjoni? Iva, billi ġejna sinkronizzati mal-priorità ġdida li għandna, dik tal-kwalità tal-ħajja. X'inhija l-kwalità tal-ħajja? Mhix biss il-flus. Flus huma importanti biex jiggarantulek livell diċenti ta' għixin, imma mbagħad għandek l-aspetti l-oħra. Għandek kif tista' tgawdi l-ħin liberu tiegħek. Kif tista' tqatta fejn tista' tqatta dal-ħin liberu mal-familja, mal-ħbieb, mat-tfal tiegħek. U meta rajna dak kollu flimkien mbagħad, għalina kienet id-deċiżjoni naturali. Imma kien hemm kriterji li kienu importanti li nissodisfawhom. L-ewwel nett illi ma nistgħux aħna noqtlu l-investiment. Għaliex hija l-ekonomija u ekonomija vibranti illi tippermettilek mbagħad tagħmel it-titjib fil-kwalità tal-ħajja tan-nies. U nifhem illi fl-2013 l-ewwel priorità ġustament kienet l-ekonomija ta' dan il-pajjiż. Fimna dakinhar illi ma jistax il-bniedem ikollu dinjità jekk ma jkollux ix-xogħol. U x'kellna dakinhar? Kellna rata ta' qatt il-fuq ħafna, kellna opportunitajiet fis-suq tax-xogħol illi kienu ftit, kellna ekonomija li kienet staġnata, u allura dakinhar ġustament il-prijorità kienet li wieħed jagħti kickstart l-ekonomija. Imma mbagħad illum meta rġajna poġġejna bil-qiegħda u rajna ir-realtajiet tal-lum x'qegħdin jgħidulna. U dal-proġett kien verament dak li nemmen jiddefinixxi fejn iridu mmorru. Hemm proġett u aħna ridnih jimmaterjalizza. Hemm il-kuntratti li jitkellmu dwar dan il-proġett tal-Università Amerikana f'Malta u aħna kellna għażla. Jew niskrepjaw il-proġett u ninqalgħu mill-kuntratt, jew immorru fid-direzzjoni li dal-proġett inwassluh imma fil-linja tal-viżjoni ġdida li għandna. Ważilna it-tieni waħda. U kif ħdimna? Jekk qed nitkellmu dwar l-art ġewwa ż-żonqor, hemmhekk iddeċidejna, u naturalment f'diskussjonijiet mal-kuntrattur, man-nies li jmexxu l-Università Amerikana ġewwa Malta, illi dik l-art tiġi liberata. U allura l-estensjoni li kienet proġettata li ssir hemmhekk ma ssirx. L-istess ħdimna meta qed nitkellmu ġewwa Bormla. Hemmhekk l-art fejn kienet ipproġettata li ssir dormitorju se tiġi liberata u se tingħata lin-nies. Imma il-proġett u l-estensjoni ta' dan il-proġett se ssir xorta. U la għal hemmhekk ta' ħafna nies li kienu involuti u li kienu jiffurmaw dak it-tim li kont organizzajt ftit ta' xhur ilu biex jaħdmu jsibu dawn is-soluzzjonijiet. L-estensjoni se tkun qiegħda ssir kollha ġewwa Smart City fl-istess serja tal-parti edukattiva fejn se jkun hemm ukoll akkomodata l-ITS
U bekk se jkollna dis-sitwazzjoni fejn il-proġett se jsir ġewwa l-ITS imma fejn kien prospettat li jsiru l-estensjonijiet kemm ġewwa żon ora hawnhekk kif ukoll ġewwa Bormla hemmhekk mhux se jkunu qed isiru. Dak huwa l-mod kif wieħed nemmen irid jaħdem. Imma mbagħad imxejna żjed minn hekk ukoll jekk qed nitkellmu dwar Bormla. Morna il-proġett li se jkun qiegħed isir hemmhekk flok l-estensjoni tad-dormitorji se jkun wieħed ta' spazju aħdar miftuħ u se jkollna wkoll parkeġġ li jkun qiegħed taħt l-art. Hawnhekk mhux biss illiberajna l-art l-ODZ, imma wkoll fejn kienet il-pixxina l-antika kif ukoll il-parkeġġ ta' qudiema li dawk kienu jiffurmaw parti mill-konċessjoni tal-AUM, dak ukoll se jingħataw lura n-nies. U għalhekk issa hawnhekk fejn hija l-importanza tal-għażla li l-koll kemm aħna irridu nagħmlu fis-26 ta' Marzu. Jiena wieħed illi l-għonet għandna x-xogħol kollu lest sabiex dan li tkellim dwaru jingħalaq. U il-kontratti l-ġodda jkunu jistgħu jitresqu quddiem il-Parlament għall-approvazzjoni. Ħejjejna l-abbozzi, ħejjejna x-xogħol tekniku kollu, kollox se jsir bit-trasparenza sħiħa, jiġifieri il-kuntratt li se jemenda l-konċessjoni oriġinali se jkun qed jitressaq għall-approvazzjoni parlamentari u għall-iskrutinju parlamentari, kollox bl-akbar trasparenza. Imma issa li ttieħdet din id-deċiżjoni l-għażla hija f'idejn in-nies jilli wieħed huwa li jekk nerġa' ningħata l-fiduċja fl-ewwel mandat tiegħi bħala Prim Ministru fl-ewwel 100 ġurnata l-art taż-Żonqor tingħata lura lilkom in-nies. U dik hija d-differenza mbagħad bejn il-passat rappreżentat mill-Partit Nazzjonalista u l-futur. X'inhu huwa l-passat? Il-passat u r-realtà tal-lum hija li l-kap tal-Oppożizzjoni ħatar bħala konsulent ewlieni tiegħu lill-istess persuna li fl-2006 kienet iddeċidiet li art verġni daqs is-Siġġiewi tpoġġiha kollha ġewwa żona ta' żvilupp. Dawk huma realtajiet il-kap tal-Oppożizzjoni premjah billi ħatru konsulent ewlieni tiegħu u ħatru wkoll fl-awtorità li tirregola l-ambjent f'pajjiżna. Aħna mxejna fi prinċipju kompletament il-kontra. Kunċett ewlieni fil-manifest elettorali dak li nidejna wkoll il-prinċipju li nidejna l-ħadd li għadda kien li rridu nagħtu aktar spazji pubbliċi u miftuħa lin-nies. U l-mod kif ħdimna f'dan il-proġett jiffigura perfettament f'dik il-viżjoni li għandna. Ma waqafniex hawnhekk kullum se nkompli nagħti aħbar oħra sabiħa għal-residenti ta' Witrajn. Beda l-proċess biex l-impjant ta' riċiklaġġ jibda jingħalaq. U hemmhekk ukoll diġà bdiet tonqos l-attività relatata mal-proċessar tal-iskart u meta jingħalaq il-proċess biex l-impjant ma jibqax jipproċessa aktar skart. Taf se jkun ifisser hemmhekk 20,000 metru kwadru ieħor ta' art ta' spazju aħdar għar-residenti ta' Witrajn u għall-komunità kollha b'mod ġenerali. Dan kif jaħdmu l-prijoritajiet ġodda tagħna. Sendur issa fuq il-Marina, qegħdin ftit pass il-bot mix-xatt u ma nistax ma nsaqsikx dwarha. Inti qed li se tisma' lin-nies kull min isegwi l-ħidma tiegħek jaf li dawn is-sentejn mhux biss f'kampanja elettorali, ma dawn is-sentejn kont Prim Ministru tan-nies man-nies li dejjem tisma' mbagħad tiddeċiedi. Fuq il-Marina wkoll qed li ħadd tisma' lin-nies, imma d-deċiżjoni trid tittieħed. Jiena il-lokalità ta' Witrajn nafa sew residenti ftit metri l-bot minn hawnhekk. U il-ħtieġa ta' investiment f'din il-lokalità nemmen fiha u nemmen li dak huwa dak li jemnu n-nies li hawn hawnhekk. Huwa meħtieġ aktar investiment f'Witrajn. U huwa meħtieġ ukoll embellishment tal-erja. Post tant sabiħ, bajja tant sabiħa u jixiraq li nagħmlu ħafna u ħafna iżjed fiha u hekk se nkunu qegħdin nagħmlu. Ħammur ftit lura kif beda dan il-proċess. L-ewwel nett aħna qed nitkellmu dwar dik magħrufa teknikament bħala PQQ, jiġifieri sejħa biex min jemmel li għandu kapaċità li jiżviluppa marina ikun
jista' jressaq il-proposta tiegħu l-awtorità u jgħidilha jien għandi l-ħila teknika biex niżviluppa dan il-proġett u mbagħad l-awtorità trasport tiddeċiedi jekk taċċettax jew le. Ġifieri l-istadju li fih wasal dan il-proġett jew dan il-proċess aħjar huwa wieħed bikri ħafna. M'hemmx diżinji, m'hemmx pjanti li huma approvati, imma wieħed għadu f'dan l-istadju bikri ferm. Tajjeb illi ngħidu wkoll, mhux se noqgħod nirreferi wisq għall-passat, imma tajjeb li wieħed jinkwadra l-fatti kif huma. Il-bajja ta' Whitty Line hija dik illi fil-pjani lokali tal-2006 ġiet identifikata biex fiha ssir marina. Mela, il-kuntest huwa dak. U kif imxejna minn hemm il-qudiem? Jien l-ewwel wieħed meta rajt dik il-pjanta ħamra illi kienet annessa mad-dokument tal-PQQ u rejt id-disapprovazzjoni tiegħi. U mill-ewwel tkellimt kont x'inhuma il-prinċipji li kull min kien se juri interess ried jikkonforma ruħu dwarhom u magħhom. L-ewwel nett illi żoni tal-hawn kienu sagrosanti u żgur ma kienu se jintmessu. It-tieni prinċipju kien illi tradizzjonijiet li jiġu prattikati minn Whitty Line fosthom dik li tella n-nar mill-akwata proprjetà fejn qegħdin hawnhekk rridu jiġu osservati wkoll. U tħaddidna wkoll u kont esprimejt ruħi dwar li ridna nsibu soluzzjoni għal kull min għandu irmiġ ġewwa l-bajja preżentement. Mela dak kienu il-prinċipji. Imma xorta waħda mhux semmejna dak il-prinċipji għaddasna rasna u waqafna nisimgħu in-nies. Le, hemm minna li għandna nibqgħu nisimgħu lin-nies. U meta ngħid nisma' lin-nies li nismgħu n-nies minn ġewwa d-djar, il-messaġġi li tkun qiegħed tirċievi, nkun qiegħed hawnhekk u li nisma' n-nies x'ikunu qegħdin jgħidu. U x'fimt? Fimt illi għal ħafna persuni li jgħixu hawnhekk u anke għal dawk li jiġu fil-leġġatura fis-sajf. Is-sabiħ fil-għaxija huwa li tinżel fil-bajja, tiekol xi ħaġa flimkien mal-familja timxi mixja. U l-biża li qamet kienet illi dak l-iżvok kien se jispiċċa darba l-dejjem. U għalhekk dħalna fi proċess ta' dialogu man-nies, bdejna nispjegaw illi dan il-proġett dak l-iżvok ma kienx se joqtlu, imma l-biża baqgħet hemmhekk. U forsi l-iktar ħaġa li tallimt minnu dan il-proċess minn kollox kienet il-mod ta' kif trid tnedih proċess bħal dan u proġett bħal dan u hemm ħafna x'wieħed jitgħallem minnu. U bqajna nisimgħu mingħand in-nies u dil-biża baqgħet hemmhekk. Tkellimt ħafna wkoll mal-Ministru Ian Borg li minn hawnhekk nirringrazzjah tal-ħidma kbira tiegħu. Tkellimt miegħu bl-istess mod li tkellimna f'dal aħħar sentejn. Dal-aħħar sentejn kellna x'nieħdu deċiżjonijiet diffiċli ħafna fuq ħafna proġetti infrastrutturali, partikolarment dawk tat-toroq. Konna qegħdin f'pandemija u ħafna mid-diskussjonijiet li kienu ikollna kien ma se nibqgħu ninvestu b'dal ammont qawwi meta ġejjin perjodi ekonomiċi diffiċli, se nirtiraw l-investimenti u se nibqgħu għaddejjin bl-investiment. U dejjem qbilna illi l-investiment irid jibqa' għaddej. U nemmen li kienet deċiżjoni tajba dik. Il-proġetti baqgħu jsiru daqs li kieku ma ġietx il-pandemija bl-istess ritmu. Imma lura għal proġett tal-Marina, meta tkellimt miegħu wkoll werini tħassib tiegħu. U dak li beda jasal għandi kienet l-istess ħaġa li bdiet tasal għandu. U għalhekk meta ikkonsidrajna dan kollu, meta bqajna nisimgħu lin-nies, nemmen illi l-aqwa deċiżjoni fiċ-ċirkostanzi kollha hija li dan il-proġett jieqaf minnu fih. Li huwa żgur huwa li aħna rridu nagħtu spazju lin-nies. Din hija priorità ewlenija fil-manifest elettorali tagħna u rridu nibqgħu nisimgħu in-nies. Għandna manifest elettorali li twielet mill-idejat li tagħna lin-nies. Jiena nibqa' kommess illi nisma' nitgħallem minn għandkom u dak li tgħidulna nkunu nistgħu nimplementaw.
Grazzi ħafna, Prim Ministru. Ħanaddi issa inħalli fidejn Svetlana sabiex tintroduċi l-ewwel intervent li għandna llejla. Grazzi li Trisha, qabel naddu għal-ewwel intervent tajjeb ukoll inselmu l-kandidati li għandu l-Partit Laburista fuq it-tielet distrett, Carmelo Abela, Ray Abela, Chris Sajus, Owen Bonnici, Alicia Buġeja Said, Edward Kassardelija, Audrey Demicoli, Andy Ellul, Chris Fern, James Grech, Jean-Claude Mikallef, Joe Mitzi, Joseph Sammut u Kenneth Spiteri. U ekku ser imorru issa għall-ewwel intervent insejjaħ issa kandidat illi se jkontesta din l-elezzjoni għal Partit Laburista fuq is-6 u 7 distrett, Malcolm Paul Aġuż Galja. Insellmilkom. Edinaw fl-ewwel kampanja ta' Robert Abela bħala mexxej tal-Partit Laburista ta' dan il-moviment ta' din il-familja. Sentejn ilu ma kienitx faċli d-deċiżjoni li nitfa' saħħti kollha warajk, Prim. Mhux għax ma kontx konvint mill-valur u l-kapaċitajiet tiegħek, imma din kienet deċiżjoni kbira, importanti ħafna, kemm għall-partit u kemm għall-pajjiż. Għadni niftakar il-karta tan-nomina u niffirma fuq quddiem bħala sekondant u fuq wara bħala aġent elettorali. Kont konvint li għall-partit u għall-pajjiż kont qed nagħmel l-aħjar għażla u bl-akbar responsabilità. U wieħed jistaqsini imma x'ikkonvinċik daqshekk. Ir-risposta hija waħda, kredibilità. Robert Abela mhux il-persuna li jilab diskors, imma persuna li abjad u iswed. U ġieli fil-fatt forsi tlabtu parir jew qed xi ħaġa u jgħid li isma' Malcolm, insa, ngħid mel orrajt. Kelma. Waqt is-sitwazzjoni tal-pandemija, propju dan il-valur ħareġ ħafna aktar fid-der. Veru li ma setax ikun mument qar għal kwalinkwa mexxej u jkolli ngħid li kien hemm mumenti fejn ġieli ħassejtni guilty li spiċċajna f'mumenti bħal dawn u int spiċċajt daqshekk f'mumenti jiebsa. Però huma wkoll żminijiet ta' prova li jiddistingwu l-veru mexxejja minn huma u xi sarfu. Ħarsu ħarsa żgħira lejn l-Ewropa waqt il-pandemija. Rajna gvernijiet u mexxejja tant kbar f'pajjiżi Ewropej li ħadu trejda kbira permezz ta' din il-pandemija u għadhom sal-lum stess. Laqas biss ħadu kontroll ta' pajjiżhom. Pajjiżi li spiċċaw msalbmin b'miżuri drastiċi qatt u ekonomija rkubteha. Imma u Malta le. Is-sitwazzjoni kienet u għadha bil-wisq differenti. L-inqas rata ta' qatt. L-ewwel pajjiż li laħaq il-herd immunity u l-ikbar ammont ta' nies imlaqma ras ar-ras. L-inqas rata ta' mwiet baxxa aktar milli mistenni u l-ogħla rata ta' tbassir ekonomiku fl-Ewropa. U dan kollu jekk mhux biżżejjed akkumpanjat mill-aktar budget bruħ soċjali li qatt ra dan il-pajjiż. Titbellaħ tgħidhom dawn l-affarijiet, kważi laqas jitwemnu. Imma ħbib tiegħi, qed ngħid dak li hu r-realtà ta' pajjiżna taħt it-tmexxija ta' dan il-Prim Ministru b'qalb soċjalista li ħaseb f'kulħadd minkejja li ntoppi fl-ewwel sentejn biss fit-tmexxija. Iva ħbib, ix-xemx minn filgħodu turik jgħid il-Malti u Robert Abela mill-ewwel urina xi sarraf. Sissa kien kapaċi jwassalna fil-punt li qegħdin minkejja l-ostakli kollha, id-deċiżjoni tibsin ferm kollha li kellu jieħu u l-bidla kompleta fil-pjan għal tmexxija li kellu għal pajjiżna.
Interessanti din, tafux ta'. Immaġina kien se tmur tagħmel eżami. Ta' suġġett u tipprepara u tippjana u tistudja. Tmur għall-eżami u jgħidlek li minħabba ċirkostanzi li ħadd m'għandu kontroll fuqhom bidlulek is-suġġett li se tagħmel l-eżami. U mhux talli hekk, talli tagħmlu GPA xorta. Dik kapaċità, Hekk għamel il-Prim Ministru tagħna ħbieb. U għalhekk nemnuh meta jgħidilna li ġej futur sabiħ. Rebbija ġdida mimli opportunitajiet u ritorna għal ħajja normali fejn nistgħu niċċelebraw it-tradizzjonijiet li tant huma l-qalbna u li jagħtuna l-identità tagħna. Nemnuh meta jgħidilna b'tant opportunitajiet ta' xogħol u ġid li se jkollna. Nemnuh meta jippreżentalna l-proposti sbieħ tal-Manifest Laburista. Nemnuh meta jgħidilna li qiegħed hemm għalina. Nemnuh u nafdawh. Bħalma fdajnieh bħala mexxej tagħna u jgħidilna li qed hemm u bħalma fdajnieh bħala mexxej tagħna u ħareġ bl-unuri iva fis-26 ta' Marzu li ġej ejja nerġgħu nuruh il-fiduċja beħġarna billi nivvotaw lil kandidati kollha tal-Partit Laburista u nagħtu dak lil dan it-tim immexxi minn Robert Abela, waħda mill-akbar rebħiet fil-kullana ta' rebħiet storiċi li kellu dan il-partit u għal daqstant mandat ieħor b'saħħtu fit-tmexxija ta' pajjiżna. Grazzi Robert, grazzi Malta. Grazzi tal-intervent tiegħek, ħanerġa' ndur fuqek, Prim Ministru. Dalgħodu segwejna konferenza tal-aħbarijiet fejn spjegajt waħda mill-miżuri li diġà ħabbart f'din il-kampanja elettorali. Spjegajt fid-dettall kif il-Partit Laburista jekk jingħata l-fiduċja se jkompli jnaqqas it-taxxa. Miżura li jekk taqgħadha mal-impenn li tajt ta' 24 miljun euro oħra f'ċekk ta' rifużjoni se tiswa 90 miljun euro fis-sena. Imma il-pajjiż kemm jiflaħ jibqa' inaqqas it-taxxa? Qabel inwieġeb id-domanda tiegħek trix qegħdin f'lokalità sinonima mal-water polo u xtaqt insellem lit-tim nazzjonali tal-water polo tas-suċċess li jagħmel. U lill-klabb tal-water polo ta' Witeline se ngħidilhom li maħnis se ninsewhom lanqas. Il-kwistjoni ta' tnaqqis tat-taxxa. Preċiż dak li nemnu aħna, il-politika ekonomika tagħna. Ħadd ieħor jemmen bil-politika tal-awsterità. Li għalih il-formula ekonomika taħdem billi biex iżżid tidħul mit-taxxi tal-pajjiż tolli rata tat-taxxa. Dejjem hekk ħadmu. F'mumenti fejn il-pajjiż kellu bżonn iżid tidħul tiegħu, tellaw ir-rata tat-taxxa jew daħlu taxxi ġodda. Aħna ħdimna bil-kontra. Naqqasna ir-rata tat-taxxa ma tgħid li mhux minnew lid-dinja li jekk tnaqqas ir-rata tat-taxxa se jonqos id-dħul u l-ġbir tat-taxxi ma jaħdmux hekk l-affarijiet. U rejna konsistentement f'dawn l-aħħar snin illi meta naqqasna r-rata tat-taxxa żdied id-dħul għall-pajjiż. U għal xiex? Għaliex meta inti baxxejt ir-rata tat-taxxa u bil-mod kif qed nipproponu issa se nkunu qed inwessaw it-tax band tan-naħa t'isfel. Anke hemmhekk biex naqdu mal-prinċipju tar-ruħ soċjali tagħna li jgawdu l-aktar dawk li għandhom dħul baxx u dħul medju, hemmhekk inti awtomatikament lin-nies qiegħed tinċentivhom biex jaħdmu iżjed. Meta n-nies se jaħdmu iżjed se jkollhom paga iktar. Meta n-nies qed jaħdmu iktar se tiżdied il-produttività u meta se tiżdied il-produttività min iħaddem se jkollu riżultati aħjar u jista' huwa wkoll iżid il-pagi. U b'mod komplessiv imbagħad se jiżdied il-konsum. U meta jiżdied il-konsum se jkollok aktar ġbir ta' taxxi. Din hija formula illi urejna li aħna l-uniku partit illi kapaċi nħadmuha u nħadmuha b'suċċess. U waħda mill-ewwel proposti li nidejna, waħda mill-ewwel 5 proposti kienet propju tiċċentra dwar hawnhekk qed nitkellmu issa dwar mhux dwar il-corporate tax rate, dik issa nitkellmu dwar aktar il-qudiem. Qed nitkellmu dwar it-taxxa tal-individwi. U x'ħad tkun qed tfisser din? Ħad tkun qed tfisser li ġenituri li illum jaqalaw 12,200 euro
Sal-lum kienu ntaxxati fuqhom, dak kienu jaħlu kollhom iħallsu l-income tax. Illum sa 12,200 euro huma se jkunu ħajħallsu ebda income tax. Li tfisser li l-ewwel 1,017 euro taqliħ f'kull xahar se jkunu eżenti mit-taxxa ta' dħul. Dik hija miżura pożittiva ħafna. Ma missejniex biss dak it-tax band, tħallna wkoll f'dak li jolqot lil min huwa single. Tħallna wkoll fuq il-konjuġi fejn qed nitkellmu fuq il-married rate. Jiġifieri għamilna 3 bidliet hemmhekk illi huma sostanzjali u meta tara dan se jkun qed ifisser. Meta qed nitkellmu fuq min ħallas it-taxxa bejn iċ-ċekk tar-rifużjoni u bejn il-twessieħ ta' dan it-tax band se jkun ifisser li fil-but ta' dawn il-persuni se jifdal bejn 255 euro fis-sena għal 365 euro fis-sena. Medja ta' 300 euro fis-sena. Ġifieri ara hemmhekk kemm hija sostanzjali din il-miżura. Dak li ma jħallsux taxxa llum se nkunu qed inżidu ċekk ta' rifużjoni tat-taxxa biex dan se jkun qed jitla' fil-massimu tiegħu sa 150 għal 165 euro fis-sena. Dik it-tieni miżura illi għamilna. Imma meta tara mbagħad biex tikkumpara il-kobor ta' din il-miżura, l-aħħar li kellna twessieħ, l-ikbar twessieħ li kellna ta' tax bands kien lura fl-2007. It-twessieħ ta' tax band li għamil nissa u allura l-frankar tat-taxxa huwa 3 darbiet ikbar milli kien dakinhar, 3 darbiet iktar minn dak tal-2007. U x'se jkun qed ifisser finanzjarjament ħanħallu b'din il-miżura ta' twessieħ ta' ceiling tat-taxxa 66 miljun euro fil-but tan-nies. U meta żżid magħha mbagħad iż-żieda fir-rifużjonijiet tat-taxxa 24 miljun oħra, dan se jkun ifisser 90 miljun euro fis-sena fil-but tan-nies. Dan imma għaliex aħna nemmnu li rridu nippremjaw il-bżulija. U dal-miżuri qegħdin nagħmluhom fil-waqt li qed nagħtu serħan il-moħħ li se nibqgħu mmexxu b'mod għaqli il-finanzi tal-pajjiż u l-ekonomija ta' dan il-pajjiż. Meta jkollok ekonomija li qed tikber kif hija tagħna, ċertifikata mill-Kummissjoni Ewropea bħala l-aktar ekonomija li se tkun qiegħda tikber għal din is-sena u anke s-sena d-dieħla, meta jkollok ekonomija ta' pajjiż li għandu l-inqas rata ta' inflazzjoni fl-Unjoni Ewropea, tkun tista' tagħmel dawn il-miżuri fil-waqt illi tagħti serħan il-moħħ li l-finanzi tal-pajjiż jibqgħu tajbin. U dak huwa fl-aħħar mill-aħħar hija l-ekonomija dik li tista' tiggarantixxi mbagħad kwalità ta' ħajja aħjar lin-nies tagħna. Il-miżuri kollha holistiċi li għamilna ma l-ekonomija tibqa' ċavetta għaliex hekk ma jkollokx ekonomija li trendi ma tkunx tista' tagħmel dan il-miżuri li jwiżnu li jagħtu sostenn in-nies meta jkollok ekonomija li trendi tkun tista' tagħmel dan il-miżuri. Imbagħad is-sigriet jibqa' il-bilanċ imma li tibbilanċja l-iżvilupp ekonomiku mal-iżvilupp ambjentali mal-kwalità tal-ħajja b'mod ġenerali tan-nies. Semmejt aktar kmieni. Għamilt referenza għal corporate tax ħansaqsik dwarha, però qabel xejn ħanaddu għal Svetlana biex tintroduċi t-tieni kellem għalina. Eżattament, mela fil-fatt ser insejjaħ issa kandidata li ser tikkontesta l-elezzjoni ġenerali fuq ir-Raba u s-Sid Distret, Katja De Giovanni. Grazzi ħafna, kemm jiena gburija li qiegħda hawnhekk fostkom ġewwa wieħed mill-aktar postijiet favoriti tiegħi. Fil-fatt, post fejn flimkien mal-familja tiegħi kont niġi ta' spiss biex nowm, nippassiġġa u anke niltaqa' mal-ħbieb. Però dan id-djamant ħbieb tiegħi ġiet traskurat għal ħafna żmien minn gvernijiet nazzjonalisti. Kien tela bini bla rażan u żvilupp kull fejn tara fid-disajnijiet. Issa però, kif qalilna l-mexxej tagħna, wasalna f'punt fejn kien hemm Marti Mwieda lill-American University of Malta u l-Gvern Laburista ddeċieda li din issa rodda lura lill-iskalin kif inhu xieraq. Fil-fatt ħbieb tiegħi, illum fuq hekk xtaqt li nibbaża l-intervent tiegħi. Propju fuq il-fatt
li għandna gvern li hu viċin il-polz tal-poplu. Gvern li jisma' l-karba tan-nies tiegħu u gvern li iva ma jaqafx jaħdem biex fil-fatt itejjeb ħajjet in-nies. U dan huwa gvern immexxi b'tant taqal minn Prim Ministru li tant għandu għal qalbu lilna lil kull wieħed u waħda minna il-poplu Malti u għawċi kollu. Bniedem li mhux maltempata kellu jaffronta, iżda pandemija li affettwat lid-dinja kollha. Però Roberta Bela huwa mexxej li jiddistingwi ruħu minn oħrajn, għax kapaċi jaraf it-talent fin-nies u jsarfu sabiex Malta tagħna tkun tista' tieħu l-aħjar deċiżjonijiet fil-preżent b'investiment siewi għall-futur. Immaġinaw biss bib tiegħi mingħajr pandemija fis-snin li ġejjin ser ikun kapaċi iwettaq gvern laburista bit-tmexxija ta' Roberta Bela. Minkejja l-pandemija rajna partit però li kompla jiġġedded. Fil-fatt adottajna politika parteċipattiva li misset lil kulħadd. Nibdew mill-mittidea fejn rajna focus groups ta' riċerka f'10 suġġetti varji li fihom ġbarna il-femiet u l-pariri mingħand kull min ried jagħti semu. Illum nibqgħu naraw ukoll kif fil-kumitati, id-deputati u anke l-kandidati bħali jagħmlu kuntatt kontinwu mal-poplu sabiex jgħinu u jilqgħu l-ilmenti tagħhom u jagħmlu suġġerimenti sabiex dejjem inkunu nistgħu ngħaddu liġijiet aħjar li jaqtu l-bżonnijiet tal-poplu Għawċi u Malti. Rajna wkoll il-ħeġġa li kulħadd jipparteċipa u l-imbottatura importanti u tassew xierqa sabiex iva aħna n-nisa ikollna rappreżentanza xierqa fil-Parlament tagħna. U fl-aħħar nett rajna wkoll persuni minn kull angolu u speċjalizzazzjoni li iva kkandidaw irwieħhom mal-Partit Laburista sabiex ikollna expertise li tkun varjata u li tista' tkun iktar rappreżentattiva fis-soċjetà tagħna. Illum bib tiegħi jiena gburija li jien psikologa, lettur l-Università u iva fuq kollox kandidata tal-Partit Laburista. Il-partit li s-siela tal-ħelsim mill-barranin fl-1979 u li kompla jiġġiela tal-ħelsim veru tas-soċjetà tagħna bil-bidliet li qed jagħmel. Illum kull wieħed u waħda minna Maltin u Għawċin stmati u mogħtijin lodda biex niddeċiedu x'inhu l-aħjar għal ħajjitna u għall-futur tagħna. Partit fil-gvern li wera ċar li qiegħed hemm mhux biex jiddeċiedi għalina, iżda biex insibuh ta' spalla fejn ikun hemm bżonn. Gvern li jħallina ħilsa nieħdu d-deċiżjonijiet għalina nfusna billi jagħtina l-inċentivi kollha li hemm bżonn sabiex dan iseħħ. Ħbieb, nagħlaq biex infakkar kemm il-Partit Laburista huwa u se jibqa' game changer u forward looking bi-stil ta' tmexxija parteċipattiva, inklusiva u demokratika. Dan huwa possibbli biss il għaliex aħna tim maqut u mmexxi tant tajjeb taħt il-mexxej tagħna Dr. Roberta Bela. Grazzi Prim, għalhekk ħbieb Malta flimkien. Grazzi lilek, Katja. Katja semmiet il-mittidea tal-Partit Laburista u naħseb dan huwa wieħed mill-ħafna aspetti żbieħ tal-Partit Laburista li fil-mit-sena tiegħu ma ċelebrax biss il-kisbiet imma ra kif ikompli jiġġedded. U dan huwa l-istess partit li dalgħodu fejn konna qed nitkellmu fejn tonqos il-miżura li tonqos it-taxxa ħajnaqqas qed jipproponi li jnaqqas it-taxxa għan-negozji wkoll.
Prim Ministru Laburista illi qed jipproponi li inaqqas it-taxxa n-negozji b'dan il-mod, hawn min forsi ħoda xi ftit b'sorpriża le. L-ewwel darba li qatt naqset il-corporate tax rate f'pajjiżna, qatt ma ġrati. U jiena ma ngħidx li hija sorpriża li in-negozji jafu min huwa l-gvern li verament jappoġġhom. F'sentejn ta' diffikultajiet li qatt ma ra bħalhom dan il-pajjiż fi żgur mit-tieni gwerra dinjija, aħna konna ta' spalla n-negozji kontinwament sa minn Jannar sa minn Marzu tal-2020 sa minn Marzu tal-2020 meta kien hemm in-negozji li kienu qed jiġu kollha għandna u jgħidulna x'se jiġri fil-mument li jiddaħħlu l-miżuri restrittivi. U hemmhekk urejna kemm verament aħna nemmnu fl-importanza tan-negozji għall-ekonomija ta' dan il-pajjiż, għall-impjiegi u kien bis-saħħa ta' dak l-approach li ħadna li nkunu ta' sostenna n-negozji li ma materializzax dbassir ikraħ ħafna li kellna infakkar li aħna dbassir tal-esperti tagħna kien jgħid li kien se jkollna qatt li jisboq il-50,000 persuna. Minflok illum għandna l-inqas rata ta' qatt li qatt kellu pajjiżna fl-istorja tiegħu. Illum għandna l-Kummissjoni Ewropea tgħidilna li pajjiżna huwa dak il-pajjiż minn fost 27 stat membru li se jkollu l-akbar tkabbir ekonomiku. U allura dil-miżura li għamilna tnaqqis tal-corporate tax rate minn 35 għal 25% fuq l-ewwel 250,000 euro taqlieħ hija propju l-aqwa forsi dimostrazzjoni ta' fiduċja li għandna fin-negozji tagħna. Għax fimna wkoll. X'fimna wkoll hemm għal darb'oħra mid-diskussjonijiet li qed ikollna man-negozji. Għandna tant u tant negozji f'pajjiżna illi lesti biex jaħarbu jiġru, jkomplu jinvestu u qegħdin jinvestu, għandna ħafna investiment dirett barrani li huwa ġej. Imma x'qalulna? Qalulna aħna rridu nkomplu niġru. Imma tridu tnaqsulna biċċa mill-pis. U l-pis huwa dak tat-taxxa. U hekk għamilna smajna u aġixxejna. Li se tkun tfisser dil-miżura hija li fuq l-ewwel 250,000 euro taqlieħ f'kull sena jiġifieri l-ewwel €250,000 taqlieħ, ir-rata tat-taxxa minn 35% kif hija preżentement se tkun qed tinżel għal 25% li tfisser ifrankar f'taxxa għal dik il-kumpanija ta' 25,000 euro fis-sena. Ħanieħu forsi eżempju ta' restorant li mhux daqstant kbir li ma jagħmilx daqstant profit. Imma jiddikjara profit ta' 100,000 euro fis-sena. Jew business ieħor jista' jkun xi jkun. Mela llum preżentement fuq dħul ta' 100,000 euro, fuq profit ta' 100,000 euro, titħallas 35,000 euro f'taxxa. Bir-rata mnaqsa ta' taxxa li aħna se nkunu qegħdin indaħlu jekk ningħataw il-fiduċja mill-poplu, dak il-35,000 se jkunu qegħdin jonqsu għal 25,000 euro ta' taxxa li jfisser ifrankar ta' 10,000 euro. €10,000 tfisser fuq 35,000 euro, jiġifieri t-taxxa titnaqqas lu b'terz lil dak in-negozju u tgħid li imma x'se jiġri minnhom dawk. Dak li dejjem ħadmu nagħmlu n-negozji tagħna, jirreinvestu il-profitti tagħhom, jagħtu pagi aħjar u dejjem hekk ħadmet din il-formula li meta aħna tajna inċentiv, in-negozji raddewh lura f'aktar investiment, f'titjib tal-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-ħaddiema tagħhom. U kellmuna b'dal mod in-negozji tagħna u aġixxejna billi daħħalna din il-proposta fil-manifest elettorali. Imma mbagħad hemm il-prinċipju għax fl-aħħar mill-aħħar meta tintroduċi dan il-proposti huwa il-prinċipju li jgwidak dejjem li aħna l-moviment ta' min jaħdem u ta' min iħaddem. U li ma tista' qatt ikollok il-kundizzjonijiet tax-xogħol ta' min iħaddem li jitilgħu il fuq li jittejbu jekk min iħaddem ma jitlax il fuq huwa wkoll. Hekk jaħdmu l-affarijiet. U għalhekk lin-negozji f'dawna konna magħhom fl-iktar mumenti diffiċli tal-pandemija, għadna magħhom f'dil fażi importanti tal-irkupru ekonomiku u se nibqgħu magħhom għalli ġej ukoll. Imma li xtaqt ngħid ukoll il-gvern qed jagħti direzzjoni ċara li jrid illi n-negozji tagħna jitħallew jaħdmu, jinvestu u jiġru l-qudiem. U allura l-messaġġ tiegħi hawnhekk huwa illi ma jistax ikollna aħna burokrazija żejda
li xekkel dak il-proċess. U dan qed ngħidu partikolarment fejn jidħol is-settur bankarju, nifhem li hemm komunità kummerċjali li qed ikollha il-menti f'dak is-settur qed nibgħat messaġġ ċar ħafna hawnhekk illi l-gvern irid u jinsisti li n-negozji tagħna jitħallew jaħdmu u allura l-entitajiet bankarji jridu jsegwu dik id-direzzjoni li qed jibgħat il-gvern. Dan il-messaġġ nibgħatu wkoll lill-awtoritajiet regolatorji kollha qegħdin jagħmlu xogħol tajjeb ħafna, imma id-direzzjoni politika ta' dan il-gvern hija li n-negozji irid ikollhom il-ħajja tagħhom iffaċilitata sabiex jibqgħu jinvestu, jibqgħu mixjin il qudiem u jibqgħu jtejbu il-kwalità ta' investiment tagħhom kif ukoll il-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-ħaddiema tagħhom u għaldaqstant wieħed qiegħed jistenna illi l-istituzzjonijiet l-entitajiet kollha lis-settur bankarju ta' pajjiżna jimxi in linja ma' dik id-direzzjoni. Li huwa żgur huwa li n-negozji tagħna dan il-gvern bil-gvern laburista u jekk il-gvern laburista jerġa' jingħata l-fiduċja biex ikompli jmexxi lil dan il-pajjiż fil-5 snin li ġejjin għandhom serħan il-moħħ. Inti dal-għodu deskrivejt il-moviment li tmexxi bħala l-moviment tal-inċentiv u naħseb din hija waħda mill-miżuri li hija xhieda kbira ta' dan. Senħalli issa fidejn Svetlana biex tintroduċi t-tielet u l-aħħar kelliem għal-lejla. Eżattament kif qalet Risha ser insejjaħ issa kandidata fuq is-City District Rozien Kutajjar. Insellimlek, Prim Ministru, u insellem lil din il-folla numeruża ġewwa Marsa Scala. Grazzi tal-merħba kbira li qed tagħtu l-Partit Laburista u l-Prim Ministru Robert Abela. Malta flimkien, il-futur sabiħ. U ħbib tiegħi, kif jista' ma jkunx sabiħ il-futur tagħna b'din il-lista formidabbli ta' kandidati fisem il-Partit Laburista. Kif jista' ma jkunx il-futur tagħna sabiħ bik Robert Abela bħala Prim Ministru. Grazzi, Prim Ministru, grazzi ila li ġbik fit-tmun ta' pajjiżna għandna garanzija illi kulħadd jibqa' miexi il-qudiem. Bik fit-tmun ta' pajjiżna għandna garanzija illi l-ħolm tagħna żgħażagħ iva jsir realtà. Garanzija biex l-anzjani tagħna u l-persuni b'diżabilità ikollhom id-dinjità li tixirqilhom. Grazzi, Prim Ministru, ila li ġbik fit-tmun ta' pajjiżna kulħadd għandu serħan il-moħħ. Ħbib tiegħi. Ħbib tiegħi nhar is-26 ta' Marzu huwa il-mument tal-prova. Il-mument fejn aħna il-politiċi nersqu qudiemkom b'umiltà sabiex noqogħdu għall-ġudizzju tagħkom. U lejn dan il-jum jiena u sħabi inħarsu b'serenità. Ħaniġu dakinhar b'wiċċna minn quddiem. Il għaliex aħna nħarsu lura lejn dawn l-aħħar 9 snin u nħarsu lura b'sodisfazzjon. Fl-istess ħin inħarsu l-qudiem b'eċitament kbir il għaliex iva baqalna ħafna u ħafna x'nofru. Għandna pjan għal-futur, iżda fuq kollox għandna ħbib tiegħi ir-rieda illi inwettquh. Ħadd ieħor tafux għandu qata kbira. Ibda biex sal-elezzjoni ġenerali li jmiss aktar xi kun qed jikkontesta waħdu Bernard Grech. Il għaliex b'dan ir-ritmu illi qegħdin naraw u jum wara l-ieħor kulħadd qed jabbanduna il-vapur tiegħu. Sallum stess saħansitra Bernard Grech għalilna illi ma jeskludix illi aktar deputati jew kandidati minn tiegħu jirtiraw minn din it-taqtija. U dakinhar tas-26 ta' Marzu aħna ħankunu qegħdin nagħmlu għażla. U tajjeb illi intom il-poplu tkunu tafu min ħajkun qed jersaq qudiemkom għal dan it-test elettorali. Li kieku kien għalihom dawn in-nies ħbib tiegħi. Il-persuni tal-istess sess
anqas biss jistgħu jiżżewġu. Li kieku kien għalihom dawn in-nies il-koppji li ma jistax ikollhom tfal ma tajnihomx l-opportunità sabiex iħadnu wild magħhom. Li kieku kien għalihom dawn in-nies baqgħu jollu il-kontijiet tad-dawlu l-ilma. U l-anzjani tagħna ħbib tiegħi kienu msiken jispiċċaw bil-pilloli out of stock. Aħna mhux biss solvejna l-problema tal-pilloli out of stock, iżda ser nibdew nagħtu il-pilloli b'xejn daw kollha li jinsabu fuq il-formularju. U kif jistgħu allura dawn in-nies jersqu qudiemkom għal dan it-test mhux ta' b'xejn jabbandunawh lil Bernard Grech. U aħna b'differenza mill-kandidati tal-Partit Nazzjonalista, b'differenza mid-deputati tal-Partit Nazzjonalista, Prim Ministru lilek maħniex ser nabbandunawk. Aħna lilek, Prim Ministru, ser nibqgħu miegħek fuq dan il-vapur u flimkien mal-poplu Malti Wawċi kollu ħandaħlu dan il-vapur fil-port. Bl-istess mod, aħna bħala poplu se nkunu tarka għalik. Se nkunu tarka għalik u ħaniddefenduk meta se tirspiċċa fil-mira tal-attakki tal-Partit Nazzjonalista. Se nkunu hemm għalik fil-momenti kollha ta' qtieħ ta' qalb. Se nkunu hemm għalik, Prim Ministru, ila li xiva aħna għandna fiduċja fik. Fiduċja fik ila li xnafu li dak kollu li tagħmlu minn qalbek u tagħmlu b'intenzjoni tajba. Iżda wkoll ila li x'għandek il-kompetenza, iżda wkoll ir-rieda illi twettaq fl-interess ta' pajjiżna. Prim Ministru, inti mhux biss il-Prim Ministru tal-kompetenza, imma wkoll il-Prim Ministru tad-deċiżjonijiet id-diffiċli. U jiena ħbib tiegħi naf sew xiġifieri it-toqol il-peace ta' meta tiġi biex tieħu deċiżjoni diffiċli. Jiena illi sena ilu kelli nieħu l-aktar deċiżjoni diffiċli f'dawn l-10 snin ta' ħidma politika. Kien mument diffiċli meta iva iddeċidejt illi nirreżenja minn segretarju parlamentari propju fi żmien tant eċitanti fejn wara tant xhur ta' ħidma kont qiegħda nwellet riformi tant bżonjużi għal pajjiżna. Dik dwar l-użu responsabbli tal-kannabis, iżda wkoll dwar ir-rappreżentanza ugwali fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Imma kif stajt bħala persuna, bħala mara, naċċetta illi jiena nintuża mill-Partit Nazzjonalista biex tagħmel ħsara lill-Prim Ministru u lill-Partit Laburista. F'sitwazzjoni tant u tant diffiċli fej kellna is-saħħa tal-poplu tagħna friskju u n-negozju u l-ħaddiema tagħna arku btejhom. U iva f'dak il-moment partikolari kien jeħtieġ illi bħala mara fil-politika nerfa dan il-pis politiku u erfajtu maturità u responsabilità. Ħaddieħor però ħbib tiegħi ma jerfax responsabilità. Ma jarfax responsabilità ta' għamilu, aħseb wara kemm jerfa responsabilità għal dak illi ma jagħmilx. Però nħallu lill-poplu jiddeċidi, nħollu lill-poplu jiddeċidi u jiġġudika fis-26 ta' Marzu. U tal-PN jibqgħu għaddejjin l-istrateġija tagħhom, jibqgħu jippersegwitawna wieħed, mhux li biss tafu x'anke lil sħabhom stess, però aħna ħanibqgħu għaddejjin, ħanibqgħu iffokati. Jiena ħanibqa' hawnhekk il għaliex qalbi magħkom, ħanibqa' nimmilita fil-Partit Laburista, ser nibqa' nagħti l-enerġija kollha tiegħi flimkien ma' sħabi sabiex il-Partit Laburista jagħmel rebħa oħra kbira storika.
Nar is-26 ta' Marzu ħbib tiegħi nivvotaw lil dan il-moviment illi huwa ntis, illi joħloq il-ġid u li jqasmu b'mod ġust. Nażlu l-moviment tal-bidla u mhux il-partit illi huwa nkrat fil-passat. Il-partit illi huwa kontra kollox u kontra kulħadd. Nar is-26 ta' Marzu nivvotaw biħġarna lil kandidati kollha tal-Partit Laburista. Malta flimkien il-futur huwa sabiħ. Grazzi Prim Ministru. Rozjem bdiet l-intervent tagħha għal-qitu b'Malta flimkien u jiena propju fuq dik il-frażi ħanalaq din l-intervista fis-26 ta' Marzu. Inti qed tgħid li l-għażla tan-nies għandha tkun ibbażata fuq it-tema Malta flimkien. Għaliex? Għaliex hekk jixraq lill-familji u lill-ħaddiema tagħna. X'nixtieq nara f'dil kampanja elettorali? Rispett. Nixtieq nara rispett ġewwa d-djar, ġewwa l-postijiet ta' divertiment, fuq il-postijiet ta' xogħol, ejja niddibattu l-idejat għaliex le. Ekku huwa s-sabiħ ta' kampanja elettorali li tiddibatti x'proposti għandek għal-futur ta' dan il-pajjiż, imma ejja dejjem inżommu ir-rispett lejn xulxin. Ma rridx nara firda. Dik se nkun insistenti dwarha. Ma nixtieqx nara firda bejn dan il-poplu tant għażiż għalina. U rejna aħna meta konna maqudin fl-eqqel ta' pandemija u rejna x'riżultati kapaċi nipproduċu flimkien. Konna maqudin katina u verament li l-poplu Awċi u Malti wera l-aqwa kwalitajiet tiegħu. Sa ħadd ieħor vera. Għażel diġà triq tal-partiġjanizmu. Tidher ċara kristall. Walhekk id-differenza hemmhekk, id-differenza bejn il-passat u l-futur. Aħna l-futur. U se jkollna futur sabiħ għaliex qed nuru ċar li aħna rridu naħdmu bħala poplu wieħed. L-għażla mbagħad tas-26 ta' Marzu ċara kristall x'inhija. Jekk irridux nissugraw dak kollu illi ksibna flimkien f'dawn l-aħħar snin, jew jekk irridux inkomplu nibnu u ntejbu fuq il-ħafna u ħafna tajjeb illi għamilna f'dal aħħar snin. L-għażla bejn min kien dejjem man-nies u tajna l-inizjattivi u s-sosten lin-nies, għall-għażla ta' min għal kull inizjattiva u sosten li tajna lin-nies kien jgħidilna dberbeq ta' flus. Dak il-passat, aħna l-futur. Il-lejla hawnhekk erġajna u rejna illi ninsabu man-nies u se nibqgħu man-nies aħna. U rejna dal-kunċett li tkun solidali man-nies tul dal-aħħar sentejn mill-2013 il-qudiem dan dejjem kien moviment li ħadem biex itejjeb il-qagħda tan-negozji, il-qagħda tan-nies, il-qagħda tal-pensjonanti, taż-żgħażagħ, tal-istudenti, tas-self-employed, tas-setturi kollha, tas-saffi kollha tas-soċjetà tagħna. U hekk irridu nibqgħu naħdmu li nkunu sensittivi għal weġġat tan-nies li nħadmu l-prinċipji tar-ruħ soċjali li nemmnu fil-prinċipju tal-għaqda nazzjonali, il-prinċipju tal-mobilità soċjali, dak huma prinċipji li jiddefinuna u li jgwidawna u għalhekk nemmen illi għandna futur sabiħ ħafna għal pajjiżna u għalhekk Malta flimkien il-futur sabiħ. Grazzi ħafna, Prim Ministru, minn hawnhekk nieħu l-okkażjoni nawguralek il-kumplament tal-ħidma tajba. Grazzi lilek. Għal din il-laqa politika. Ġewwa Witilajn fakrukom illi għada fis-6:30 ta' filgħaxija laqa politika oħra din id-darba il-mellieħa. Narawkom il-kumplament tal-lejla tajba lil kulħadd. Grazzi.